Pajjiżna qed jaħdem bla għeda biex ikompli tejjeb il-profil ekonomiku tiegħu lilin minn xtutna. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela waqt li indirizza lill konsli onorarji waqt l-iskambju tal-awguri għas-sena l-ġdida li saret fil-Berġa ta' Kastilja. Qegħdin naħdmu bla għeda biex inkomplu ntejbu l-profil ekonomiku ta' pajjiżna barra minn xtutna. Matul is-sena, il-Gvern kompla jesplora opportunitajiet mal-imsieħba internazzjonali ta' pajjiżna permezz ta' komunikazzjoni b'saħħitha u avvenimenti kummerċjali mill-missjonijiet tagħna u mill-korpi kostitwiti lokali. Il-Prim Ministru fisser ħidmet il-Konsli Onorarji f'Malta bħala importanti u ta' valur kbir ċittadini minn diversi pajjiżi li jkunu l-bogħod minn pajjiżhom meta jkunu Malta. Dr. Abela tkellem ukoll fuq l-irkupru ekonomiku frott anke rabtiet diversi u b'saħħithom mal-bqija tad-dinja fi sfond ta' ambjent regolatorju affidabbli li għandha Malta. Il-Prim Ministru semma li l-Gvern kompla bil-ħidma sabiex ġiet ikkonfermata l-partiċipazzjoni ta' Malta fil-World Expo tal-2025 li se ssir f'Osaka fil-Ġappun. Għalli bħalissa għaddejja ħidma f'dan ir-rigward flimkien ma' sforzi oħrajn fejn fost l-oħrajn Malta mexxi delegazzjoni fl-Arabja Sawdija f'Ottubru. Il-Prim Ministru Robert Abela semma wkoll ir-rwol ta' Malta bħala membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fejn qed wassal il-messaġġ favur il-paċi. Dr. Abela fakkar li x-xahar id-dieħel meta Malta se tippresjedi l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti, pajjiżna se jorganizza diversi laqgħat ta' livell għoli dwar it-tibdil fil-klima u l-Gvern fl-Ukrajna. Ix-xahar id-dieħel allura Malta se tkun qed torganizza diversi laqgħat ta' livell għoli fosthom laqgħa dwar il-kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u n-Nazzjonijiet Magħquda, laqgħa dwar l-isfidi mhux żgħar tat-tibdil fil-klima, speċjalment l-impatt taż-żieda fil-livell tal-baħar fuq l-istati gżejjer żgħar bħal dak li hija tagħna li għadhom dal-impatti għadhom qegħdin jiżviluppaw għad irridu naraw sewwa kemm se jkun kbir l-impatt tagħhom kif ukoll se ssir riflessjoni dwar issa fi frar illi ġej l-ewwel sena tal-invażjoni mir-Russja ġewwa l-Ukrajna. Waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, Malta baqgħet reżiljenti. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern għamel dak kollu possibbli biex jittaffa l-pis ekonomiku sabiex l-ekonomija u n-negozji f'pajjiżna komplew jikbru, filwaqt li ġiet protetta l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin u għannota proġetti li saru mill-Gvern u mid-diplomatiċi l-Konsli ta' Malta barra minn xtutna biex imbuttaw il-qudiem l-identità Maltija fid-diversi forum tagħha permezz tad-diplomazija kulturali. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern kompla jaħdem sabiex jiffaċilita l-implementazzjoni ta' ftehim ta' rappreżentanza tal-viżi ma' stati membri oħra fiż-żona tax-Schengen.